O glorjuża Santa Rita, fidu ta' Martira, li inti tiqaf magħna u tidħol għalina fil-ħtiġijiet kif jew ninsabu. Fik insibu faraġġ u direzzjoni. Inta raft tirbaħ il-ħatif tiegħek fil-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Li inti kont taħseb fuqha kuljum u li minna kellek ser kbir bit-tbatija fiżika tal-ġerħa fuq ġbienek. Illum ġejna nqedu qudiemek it-tbatijiet tagħna, it-tbatijiet tal-miżżewġin, il-qtieħ ta' qalb fil-mart, ta' qrabatna, l-iżbalji tagħhom u tagħna wkoll. It-tbejjiet tal-ulied mit-triq